Aħjar ħobb sniexe f'darek milli frisk għanġarek. Nina kienet tħobb tmur iżżur lin-nanna tagħha kultant żmien. Ma kienitx tagħmilha spiss minħabba li kien ikollha ħafna xogħol tal-iskola x'tagħmel. Iżda kull meta jkollha ftit ċans, anki peress li n-nanna ma kienitx toqgħod il-bot wisq, kienet tieħu gost tmur ħdejha, anki minħabba l-fatt li n-nanna kienet dejjem tagħtiha xi ħaġa tal-flus biex titfaħħa fil-karus li kellha. Dakinhar Nina kienet lesta sabiex tmur għand in-nanna tagħha illi kienet toqgħod weħidha. Ma kienx jonqos li teħdilha xi ħaġa magħha. Il-mama qabdet ftit larinġ frisk li kienet qatet mis-siġra taċ-ċitru illi kellhom fil-ġardina tagħhom u tefethom f'bixkilla sabiex Nina tkun tista' toħodhom lil nannita. Nina tgħidx kemm ferħet li kienet se tieħu dawk il-larinġ. Il-mama waslet lil Nina sal-bib u tagħta l-bixkilla larinġ fida. Hekk kif bisita mill-bib ta' barra, b'Nina tterraq l-ewwel ftit passi, il-mama lemħet lil ġara tgħajjed kemm tiflaħ kemm kellha larinġ kbir u sabiħ, ħafna isbaħ minn taħat ieħor. Nina daret minnu fih lejn omma li malli semet lil ġara qaltilha li aħjar ħobb sniexe f'darek milli frisk għanġarek filwaqt li ħeġġitha tmur mingħajr ma tgħid xejn. Nina għaddiet minn quddiem il-ġara b'rasha baxxuta biex ma tagħtix fil-għajn waqt li beqgħet tismagħha tgħajjad u tiftaħar bil-larinġ li kellha. Malli waslet għand in-nanna, Nina ħabtet il-bib u stenniet li jinfetaħ il-bib ta' barra. Ma damitx wisq ma fetħet in-nanna għalkemm issa bdiet tixjieħ u l-pass ma kienx ħafif daqs qabel. Iżda hija li kienet taf li Nina kienet seżżura, stennieta wara l-bib biex tiftaħ minnu fih. Kemm ferħet in-nanna b'Nina li kienet ilha ftit ma tara u ferħet aktar bil-larinġ li kienet ġabitilha. Kemm kien jidher sabiħ. Poġġew bil-qiegħda u n-nanna qadet tirrakkontalha diversi affarijiet li kienu ġrawla mill-aħħar darba li ltaqgħu. Nina wkoll qaltilha kif kienet sejra ħajjitha u kemm kienet qed tmur tajjeb l-iskola. In-nanna qadet tismagħha bit-bissima mnaqxa fuq wiċċha għaliex lil Nina vera kienet tħobba u tiggusta kif tirraġuna ta' mara, filwaqt li qabdet larinġa sabiex tqaxxara u tikolha. Nina bi ftit ta' dieqa qaltilha x'kien ġara filgħodu hija u ġejja bil-ġara tgħajjed kemm kellha larinġ sabiħ. X'insemat hekk, in-nanna offrit fella larinġa lil Nina u qaltilha li qatt f'omora ma kienet daqet larinġ ittieb minn dak filwaqt li tennitilha dak li l-mama kienet qaltilha aktar kmieni li aħjar ħobb sniexe f'darek milli frisk għanġarek. Tifsira. Aħjar li wieħed jagħti każ dak li għandu minflok jara dak li għandu ħaddieħor. Ħafna drabi blejra l-ħaddieħor nispiċċaw nitilfu dak li għandna u ma napprezzawx.